F'intervista l-ħadd filgħodu l-Prim Ministru Robert Abela stqarr kif pajjiżna ma jistax jitlef l-iżvilupp akademiku u soċjali ta' ġenerazzjoni sħiħa ta' tfal u qal dan meta kien qed jitkellem dwar id-deċiżjoni li jinfetħu l-iskejjel bil-protokolli meħtieġa kontra l-COVID-19. L-edukazzjoni ta' tfal tagħna tibqa' kruċjali għal daqstant din kienet deċiżjoni li fost waħda mill-iktar deċiżjonijiet diffiċli illi kellna biex nieħdu ma ħadniha. U ħadniha b'mod responsabbli għaliex nifhmu li ma nistgħux nitilfu din il-ġenerazzjoni. Spjega kif ma tistax tingħata garanzija li mhux se jkun hemm każijiet ta' COVID-19 fost l-istudenti, imma f'din l-eventwalità hemm protokolli apposta mħejjija. Filwaqt li qal li jemmen fl-importanza li l-istudenti jkunu preżenti fiżikament fil-klassi, f'dan iż-żmien il-Gvern se jħalli f'idejn il-ġenituri sabiex jażlu huma x'inhu l-aħjar għal uliedhom u jekk għandhomx jibgħatuhom skola. Il-ġenitur għandu jażel u dak li jħoss li huwa l-aktar responsabbli għat-tfal tiegħu f'dan il-mument mhux se nimxu pont tal-ħadid mal-ġenitur, mhux il-mument ta' dawn l-affarijiet. Jekk ġenitur jħoss illi jkun aħjar illi jibda b'metodu ta' online learning u mbagħad ħalluha deċiżjoni tal-ġenitur. Dwar l-immigrazzjoni il-Prim Ministru nota kif fawissu pajjiżna ra tnaqqis ta' 2/3 ta' wasliet meta mqabbel mas-sena l-oħra minkejja li din is-sena telqu iktar immigranti mixtut Libiċi. U reġa' tenna li se jibqa' jinsisti mal-Istati Membri Ewropej li pajjiżna ma jiflaħx għal aktar immigranti u wera disappunt fuq rimarki li saru mill-kap prospettiv tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech li qal li pajjiżna mhux karozza tal-linja u għalhekk ma jistax ikun full up. Ora jiena l-bieraħ li nisma' kandidat prospettiv, kandidat tal-ħatra ta' kap ta' oppożizzjoni jgħid li Malta ma tistax tikkumpara l-immigrazzjoni u lil Malta ma' karozza tal-linja u ma tistax tgħid li hija full up. Jien litteralment ma nistax nifhem ma nemmix dak li qiegħed nisma'. Għaliex fuq il-prinċipju bażiku li Malta hija full up għandna naqblu. Għax jekk ma tkunx konvint minn dak il-prinċipju, aħseb war inti kemm se tirreżisti u tiġġieled dil-problema ma' pajjiżi barranin. Jekk inti l-messaġġ li titrasmetti se jkun pajjiżna mhux full up, awtomatikament ċed tgħidilhom niflaħ iżjed. Abela stqarr kif dawn it-tip ta' rimarki mill-oppożizzjoni idajfu l-pożizzjoni ta' pajjiżna fuq l-immigrazzjoni fil-fora Ewropej. Madankollu reġa' tenna l-impenn tiegħu biex din il-kwistjoni tkun indirizzata fuq ix-xtut Libiċi. Fuq dan is-suġġett huwa temm jgħid li pajjiżna mhux ser jittollera lil Maltin u Lawċin ma jkunux irrispettati f'pajjiżhom. Dil-problema rinfaċċajnija b'umanità u b'mod uman. Imma nistenna li l-Maltin u Lawċin jiġu rispettati ġewwa pajjiżhom għal daqstant is-sens ta' dixxiplina u dal-messaġġ li qed jinbagħad mod ċar li l-forzi tal-ordni se jkunu preżenti u għalhekk is-sistema ta' patrolling fil-komunità preżenti min ma jobdix il-liġijiet hemm il-konsegwenzi. Jitressaq il-qorti u jingħata il-pieni kollha li ħaqqu.